l-okkażjoni tal-lum illi fija il-Papa Franġisku se jaħtar lill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Mario Grech bħala kardinal, issa jsir eminenza, tfakkarni f'episodju sabiħ fil-Vanġelu meta Ġesù issejjaħ żewġ dixxiepli biex jgħinuh fit-tħejja tal-ikla tal-Għid. Aħna nafu li l-ikla tal-Għid li hija l-Ewkaristija huwa moment importanti fil-Knisja, kien moment importanti fil-ħajja ta' Ġesù u jibqa' moment importanti għalina l-koll. Huwa l-quċċata tal-komunjoni li fija l-insara jinġabru flimkien, jinaqdu flimkien u jaqsmu mill-istess ħobża u jixorbu mill-istess kalċi. U li Papa Franġisku jsejjaħ lil wieħed minn huna biex jgħinu f'din il-ħidma ta' komunjoni li jiena nħossa mill-qrib bħala ħidma favur l-Ewkaristija hija l-quċċata tal-Knisja, għalina huwa ta' unur kbir. Għalina saċerdoti, reliġjużi u lajċi insara. Għalina huwa verament ta' unur illi wieħed minn huna ġie msejjaħ għall-ħidma hekk mill-qrib ta' Papa Franġisku. U nwedduh lill-Eminenza tiegħu Monsignor Mario Grech illum, nwedduh li insostnuh mhux biss bit-talb tagħna, mhux biss bis-support affettiv tagħna, imma fuq kollox nwedduh ukoll li se nkunu miegħu, se nkunu qrib tiegħu fil-momenti kollha tal-esperjenza li ser jagħmel flimkien mal-Papa Franġisku. U se jibqa' żgur u jkun għalina punt ta' riferiment mod speċjali għalina s-saċerdoti għawċin punt ta' riferiment fil-ħidma tagħna tal-pastora e tal-apostolat li aħna msejħin għalih.